Mill-Ministeru u entitajiet immexxija mill-eks Ministru Nazzjonalista Tonio Fenek, il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija ħajl fuq minn 200,000 euro f'direct orders. Dan permezz tad-ditta legali Equitas Legal li jimsieħeb fit-tmexxija tagħha hemm ukoll l-avukat Georg Sapjano. Id-dettalji dwar id-direct orders li jingħataw lil Delija direttament minn Tonio Fenek u n-nies tiegħu kienu żvelati fit-tweġiba parlamentari fejn il-Ministru Chris Cardona preżenta lista twila ta' direct orders mogħtija mill-aħħar gvern immexxi minn Lorenz Gonzi. Fil-fatt, fl-aħħar leġislatura biss, Equitas Legal ingħatat 70,000 euro f'konsulenzi minn Tonio Fenek, medja ta' 1,000 euro fix-xahar tul il-leġislatura kollha. U fl-2009, mill-Ministeru ta' Fenek, Equitas Legal ingħatat aktar minn 150,000 euro mingħajr ma ħarġet l-ebda sejħa pubblika. Delija ma gawdix biss taħt Tonio Fenek, hekk kif fil-ġimgħat illi għaddew kien żvelat kif Delija ħadd 300,000 euro f'konsulenzi wkoll mingħand il-Ministeru ta' Ostingat. Dan biex bejn l-2010 u l-2011 huwa ta' parir l-Ostingat fir-riforma tal-Arriva u dwar kif għandu jirregola lit-taxis. Delija kien involut ukoll fid-deċiżjoni ta' twaqqih ta' Bib il-Belt u fil-proġett ta' Baċir numru 1 f'Bormla, proġett li l-aħħar amministrazzjoni warbet mal-ġenb b'detriment għal eluf ta' residenti tal-Kottonera. Dawn il-fatti jitfgħu delli kraħ fuq il-kredibilità ta' Delija meta dan jitkellem dwar il-meritokrazija għaliex bħal ta' qablu daħħal mijiet tal-eluf ta' euro mingħajr ebda sejħa pubblika.